Id-deputat mexxej Tony Abela għall-Gvern Nazzjonalista kisser is-solidarjetà soċjali għal għajnejha l-isfruttar tal-ħaddiema u ħoloq sitwazzjoni fejn il-familji qed ibagħtu konsegwenzi koroħ. L-ikbar pressjoni li hemm hija finanzjarja għax il-familji ma jifilħux aktar għal pressjoni finanzjarja li qed issir fuqhom. Għalhekk u għalhekk biss. U għalhekk jiena niskanta kif isiru ħafna kundanni għax dal-effett li qed naraw il-kawża vera huwa planning ekonomiku u soċjali ħażin. U qal il-Partit Laburista se jkun qed jaħdem biex isaħħa l-ekonomija, itejjeb il-kwalità tal-ħajja u bekk jgħin biex tittaffa s-sitwazzjoni prekarja li bosta familji qed jgħixu fiha. Il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi elenka l-għażliet li saru mill-partit l-aħħar sena li fissirhom bħala sfidi li għandhom jissarfu f'suċċess għal pajjiż kollu. Is-suċċess ta' pajjiż ma jistax ikun limitat għand il-ftit. Is-suċċess ta' pajjiż jasal biss jekk u meta il-kotra il-ħafna jirnexxu. U għalhekk biex ikollna pajjiż li jixraq il-uliedna irridu nkunu mill-ġdid il-partit illi jkattar l-opportunitajiet tas suċċess. Il-konferenza ġenerali tissokta b'numru ta' workshops, wieħed organizzat mill-Għaqda Nisa Laburisti u ieħor mill-Uffiċċju Internazzjonali tal-Partit Laburista. Fil-jum tal-erba' se jkun hemm workshops organizzati mill-Għaqda Veterani Laburisti u mill-Fondazzjoni Ideat. Il-ħamis workshop ieħor organizzat mis-sezzjoni Kunsilliera tal-Partit Laburista.